Il-Federazzjoni Maltija l-Organizzazzjonijiet tal-Persuni b'Diżabilità laqgħet il-proposti tal-Partit Laburista għas-settur tad-diżabilità. B'kollox il-Partit Laburista għandu 20 proposta għal dan il-qasam. Flaqa li rappreżentanti ta' din il-federazzjoni kellhom mad-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qalu li l-manifest elettorali tal-Partit Laburista fih affarijiet sbieħ għal dan il-qasam. Qalu li jħarsu l-qoddim li għal 5 snin li ġejjin jekk ikun elett gvern Laburista dan is-settur jibqa' jingħata priorità bħalma ngħata fl-aħħar snin meta dan is-settur ġie elevat għal livell ta' Ministeru. Il-Federazzjoni qalet li fost l-aktar kruċjali fil-proposti hija dik tal-assistenza personali u qalu li jixtiequ li timxi l-qudiem fl-ewwel xhur ta' leġislatura ġdida. Din il-proposta tgħid li jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja se jsir investiment aktar f'servizzi ġodda ta' assistenza personali u skemi li bihom persuni b'diżabilità ikunu jistgħu jibqgħu jgħixu ħajja attiva fil-komunità. Għalhekk se jkun qed jinfetaħ ċentru komunitarju ġdid fit-Tramuntana ta' Malta fejn persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jirċievu taħriġ speċjalizzat biex jgħixu ħajja aktar indipendenti. Fost il-proposti intiżi għal dan is-settur hemm dik li permezz tagħha se tissaħħaħ logħti għal carers ta' persuni b'diżabilità severa minn 500 euro fis-sena għal ekwivalenti ta' nofs paga minima. Jiġifieri ġenituri li jkollhom tfal adulti b'diżabilità severa u ma jkunux jistgħu jaħdmu biex jieħdu ħsiebhom mis-sena 2023 ser igawdu minn benefiċċju ta' aktar minn 4,750 euro fis-sena li jfisser aktar minn 395 euro fix-xahar. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej għall settur tad-diżabilità ingħata priorità matul l-aħħar 9 snin ta' Gvern Laburista u hekk ser jibqa' jingħata jekk il-poplu jagħti l-fiduċja lill-Partit Laburista. Qal ukoll il-proposti marbuta ma' dan is-settur fil-manifest elettorali qegħdin mat-taqsima tal-ugwaljanza dan għaliex il-prijorità ta' gvern ġdid ili jġib dawn il-persuni ugwali mal-bqija tan-nies. Jakkumpanjaw li deputat mexxej Daniel Mikallef kien hemm il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli u d-deputat Laburista Oliver Scicluna.